Wara s-suċċess li kiseb il-kunċert One Love Celebrating Peace li sar ftit tal-ġranet ilu fi Gwardamanġa, One News kellem ma' Antoinette Cefaj, l-uffiċjal tal-komunikazzjoni esterna tal-Malta Enterprise, fejn esprimiet is-sodisfazzjon tagħha dan il-kunċert spettakolari li l-Malta Enterprise irnexxiela torganizza. Ma' One News Cefaj tenniet li dan kien kunċert li għal ħafna emozzjonijiet, grazzi wkoll għal mistiedna speċjali, Ġamala, ir-rebbieħa tal-Eurovision Song Contest tal-2016 f'isem l-Ukrajna. Fil-fatt tul dan il-kunċert Ġamala ddiet messaġġ b'saħħtu lill-Ukreni kollha li attendew biex qatt ma jaqtaw qalbhom wara li tilfu dak kollu li kienu bnew f'pajjiżhom. Matul il-kunċert kellna verament atmosfera sabiħa hekk kif anke rajna l-Ukreni li kienu preżenti magħna. Ovvjament qegħdin jaraw persuna Ukrena fuq il-palk u allura joħloq dak iċ-ċertu sentiment ta' pajjiż li kellhom iħallu warahom u ovvjament spiċċaw Malta issa pajjiż illi m'għadux kif ħallewh. Bħalissa l-Malta Enterprise għaddejja wkoll b'esebuzzjoni bris iċ-ċittadini Ukreni li ħarbu minn pajjiżhom u ġew Malta. Din il-wirja għandha miftuħa sa 23 ta' Lulju. Il-wirja qed tkopri l-perspettiva ċivili ta' gwerer kontinwi u riċenti. Antoinette Cefaj komplit tispjega kif il-Malta Enterprise għadhom jiġbru donazzjonijiet għal diversi attivitajiet u min hu interessat jagħti donazzjoni jista' jibgħat dan b'email fuq csr@maltaenterprise.com. Għadna għaddejjin niġbru donazzjonijiet għal dawn iż-żewġ kawżi kemm għall-Ukrejni li spiċċaw f'pajjiżna u anke għall-bini tal-iskola sekondarja ġewwa l-Etjopja għall-memorja ta' Rebecca Zammitlupi permezz ta' din l-esebizzjoni. Din l-esebizzjoni se tibqa' miftuħa sa 23 ta' Lulju matula persuni li jistgħu jżuruna u ovvjament jammiraw ix-xogħol fotografiku kemm ta' Derin Zammitlupi u anke ta' Heidi Levin, xogħol illi juri l-umanità fil-gwerra u l-effetti fuqha.